l-appell ta'kom u għajtu na xaġa fuq xtat kantaw u kol. Aħna ovvjament nixtuq nappellaw biex kulħadd jiġi donazzjonijiet tiegħu għaliex aħna l-kemm forsi bqajna dejjem bil-ħajja normali tagħna u ħafna nies li bħalissa qed ibatu forsi ma naħsbux ta' kuljum il-ħaġa. Aħna l-ommu ħankantaw diska minn Indy Mirror, hija diska li taqgħad nies diversi ta' differenti u naħseb li hija the perfect song for the occasion today. Nasbu f'kulħadd, kull tip ta' race, kull tip ta' gender and we donate. Kemm mis sabiħa. Maħiċa, vera tagħmel sens. Vera tagħmel sens. Aħna kollha mhux ħanejċ aktar għax inkella nfott il-messaġġ li għamlu. Fidejkom, grazzi. I'm gonna make a change for once in my life, yeah. It's gonna feel real good, gonna make a difference, gonna make it right. I've been a victim of that selfish kind of love. Each time that I